kemm Ġesu mara ftit ħin fil-kwiet, in-nies marru warah. Fil-għaxija, id-dixxipli qalu lil Ġesu biex jgħid lin-nies imorru d-dar sabiex ikunu jistgħu jieklu. Ġesu iżda flok bagħthom provdilhom hu l-ikel billi għamel miraklu. Provda biżżejjed biex kielu madwar 5,000 persuna. Ġesu ħa żewġ ħutiet u 5 ħobżiet li kellhom. Wara talab lin-nies ipoġġu bil-qiegħda u ħares lejn is-sema. Bierek qasam il-ħobżiet u d-dixxipli bdew iqasmuhom lin-nies. Alla l-Missierju ħsiebna u permezz ta' Ġesu fl-Ewkaristija jipprovdilna l-ikel li jagħtina s-saħħa spiritwali biex inħobbu lill-oħrajn kif ħabna hu. Bħalu aħna għandna nużaw il-ħin, it-talenti tagħna u dak li għandna l-oħrajn biex ħadd ma jkun bil-ġuħ. Il-prayer space li ser nagħmlu llum jisimha Għatini Niekol u għaliha għandna bżonn karta forma ta' ħalq, lapes jew bajro. Madwarna nsibu nies li huma bil-ġuħ għal affarijiet differenti. Hawn min m'għandux l-ikel materjali, iżda wkoll min hu bil-ġuħ għall-imħabba, għall-maħfra, għall-paċi, għall-rispett, għall-kuraġġ u iktar. Issa, ħu ftit ħin biex taħseb dwar it-tipi differenti ta' ġuħ li ssib madwarek. Fuq il-qafas forma ta' ħalq, ikteb talba għal kull min għandu xi tip ta' ġuħ u itlob lil Alla jgħinek taraf x'għandek tagħmel biex tnaqqas dan il-ġuħ. Bħal pereżempju, tgħin u tinkoraġġixxi lil oħtok li qed tibża ħafna mill-eżamijiet, jew tista' titlob lil Alla jgħid sabiex jgħinek taħfer lil miweġġak. O Ġesu, għin lil min jinsab waħdu, għinnu jiftakar li inti qatt ma tħallih waħdu. O Ġesu, għinni nara fil-bżonnijiet li jkollu bżonn ħaddieħor. Għażiż Alla, nixtieq nitolbok għal kull min għandu xi tip ta' ġuħ sabiex inti tipprovdilhom dak li jeħtieġu. Nitolbok biex tgħinni naraf kif innaqqas dan il-ġuħ. Inħobb, napprezza, ngħin u nisma'.